Dr. Roberta Bela sar l-ewwel mexxej Laburista li ħal ġurament bħala l-Prim Ministru ta' Malta għal 3 darbiet konsekuttivi fl-aħħar 45 sena. L-aħħar mexxej Laburista li għamel dan kien il-Perit Domingos Mintoff wara l-elezzjoni ġenerali tal-1981. Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela ħadin l-ewwel ħalfa tiegħu mal-poplu Malti Wawċi f'Jannar tal-2020 meta ġie elett bħala mexxej Laburista. It-tieni darba kienet f'Marzu tal-2022 wara l-akbar rebħa elettorali mill-indipendenza lil hawn u issa f'Ġunju tal-2026 fejn il-Partit Laburista wkoll kiseb l-istorja bir-raba' rebħa konsekuttiva f'elezzjoni ġenerali. Fl-aħħar 45 sena wkoll kien viċin li jagħmel l-istess l-eks kap nazzjonalista Edi Fenekadami, għalkemm ħal ġurament bħala l-Prim Ministru 4 darbiet dawn ma kinux konsekuttivi. Da minħabba li l-elezzjoni ġenerali ta' 30 sena ilu fl-1996 kienet intrebħet mill-Partit Laburista, dak iż-żmien immexxi minn Alfred Sant. Dr. Roberta Bela u s-sitt Prim Ministru fl-istorja fisem il-Partit Laburista. L-ewwel Prim Ministru Laburista fl-istorja kien Pawlu Boffa fl-1947. Warah segwew Domingos Mintoff fl-1955, fl-1971, fl-1976 u fl-1981, Carmenu Mifsud Bonnici fl-1984, Alfred Sant fl-1996, Joseph Muscat fl-2013 u fl-2017 u Roberta Bela mill-2020 lil hawn. Dan fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista fl-istorja kellu 5 Prim Ministri li kienu Ugo Mifsud, Nerik Mizzi, George Borch Olivier, Edi Fenekadami u Lorenz Gonzi.